Kienu K4, aħwa Maltin, aħwa uċin, nistidinkom podġu fuq s-sufan tiegħi hawnhekk ħalli it-telespettaturi kollha li kienu qegħdin isegwu lil K4 il-kantanti hemmhekk ġovanili żgħażagħ x'għamiltu kessaturi parti mis-set għadu ġdid tefżaw li għali. Sajtu taraw il-numru ta' televoting, ovvjament dawk kollha li jogħġobkom il-kanzunetta tagħhom tistgħu tivvutawlhom minn issa kif intom. Tajjeb, grazzi. Kif inhu sejjer is-sajf għalikom? Jiena lejha mhux ħażin. Inta li Għawnek t-dret tuħdu pjaċira għalu l-ismu għadu għatan t-ġi għadu għabdu ma xurxin. Iva. Inta ħbib kolla t-ġu minn xurxin, aħwa kuġini. Le, kolla balla l-istess teacher taħt Singer Stage Academy. Singer? Stage Academy. Singer Stage Academy. Kemm il-kom titalmu? Jena, 12 sena. Il-istess? L-istess? Il-kom kolla 12 sena ġifiet drajtu li xurxin mux ħazin. L-ewwel darba nimet qed tagħmlu songek flimkien ħabba l-konkors. Ijwa, bħala aħna l-erba li aħna hija l-ewwel darba li naqadna flimkien għal din l-opportunità. Imma jienu Marija konna ġaħadna sem fil-talent żagħżugħ. Tal-2012. Ovvjament, għaxi darba li tinsabu fil-sezzjoni ta' disabiliti. Kif qed tippreparaw għal-serata finali, 19 Settembru? Ifhem, eċċitati ħafna li looking forward ħafna. Dejjem nirriħersjaw hekk, niltaqgħu kemm jista' jkun. Ifhem, naraw issa l-ħwejjeġ u hekk dak għadu. Ma tidru, ma nafx hekk f'kombinazzjoni, ma anke Ma tafx pratikata biex jirnexxu nħorġu kollu. Tejjim. Ġifieri biex qabel ma jkollkom performance tuħdu ħsieb se tilbsu. Eżatt, għandna tliet gwardarobbi. Dejjem inġorru ħwejjeġ magħna. Mbagħad Bredli miskin jażel magħna, Bredli l-aħħar. Inti kollok taqbel. Naqbel magħhom għax ma jaqbilx nitkellem. Tlet nisa jibsa. Ħafna. Ma ħudu paċċa, zaħdu da xie jisimkom. K4 pala l-grupp u l-stage name ta'kom. Ismek. Bradley. Justin. Marija. Graziella. Graziella. U Graziella. Ġviri, Bradley ma tanċi tuk ċans, tlet nisa. Ibsa. U għas-serata finali ħajt, jow, fidejom. Fidejom. Mbat nimxie maħħom jis. Astra, ma jtukom xinkwiet. Le. Għall-image fidejkom, iċċedi l-armi, kollu, tlet nisa ma tanċi. Propjament, aħna iktar diffiċli biex niddeċidu aħna tlet nisa mill-li ju. Le, vera.
Le, naqbel ma'kom, l-nisa ħna xifti daqjina ma daqsxejn nafar. diffikultużi. Daqxejn iktar problematiċi, ġifiri. Imma għedin taraw li tmorru għal-songi pjuttost dabbit, ħat il-bsu xaħġek friska bħal ma għedin naraw. Kom jgħatkom tom xa taħsbu fuq s-serata finali. Għadna m'għandniex idea għandna xejn. Laqqas il-kuluri ġifieri. Imma rehearsals għaddejjin, għal-performance. Bħala vuċi għaddejjin, imma bħala l-apparenza għadna lura daqsxejn naħseb il-verità. Issa, hemm xi kantanti stabiliti, per eżempju, internazzjonali jew xi grupp li tħarsu lejhom jekk taspiraw li tkunu bħalhom. Fi żmieni kien hemm Spice Girls, ma daq ilu daqsxejn. Fi żmienkom illum il-ġurnata jew. Bħala kantanti? Li tħarsu lejhom u tajdu sma' aħna dawk huma l-idoli tagħna, ma nafx tinsaqsik. Jiena nħobb ħafna Katy Perry, toġobni ħafna l-istil, il-mużika, kollox. Daqxej avangarda li xanki l-istil taħħa l-mod ta' Torrobni, performance eħe. taħħa kif ikun. Rajnija tagħmel ħafna affarijiet qishom tal-ħelu. Konċert, minnu. Intom kollha wkoll Katy Perry għandkom il-ċa. Le, jiena l-kantanta li toġobni ħafna, milix ħafna li bdiet ġiri, mux li isema ħafna izbija, imma Ella Eyre. Imma bħala stilek vera jorqot l-istil taħek, stil differenti, imma dak it-tip li xin tisimaw mnar ma trid, tkompli tisimaw mux tajt le eżempju, minn ma jkunx eżempju joġbu rock imiex xi rocker, imma dak it-tip xorta ħatħares li anka jekk inti tħobb ir-rock, xorta mnar ma trid jisek ħatħares li biex tara x'ħatameli. Toġbok. Justin li għant mux Le, Justin. jien Marija. Marija, orre. Jien toġobni ħafna Rihanna. Għax stil tħallas ħafna. Kontat nistenna li inti tajli Rihanna, anke minħabba l-look taħħa. Le, għax tħallas ħafna għanda ballets, għanda pop, ġviri, għanda stil kem xejn imħallat, ġviri, u l-varjetà jien toġobni. Mux dik il-ħagġa dejjem tistikja ma xi ħaġa waħda biss. Bradley, inti. Jien mbagħad joġobni Bocelli. Iktar klassiku inti. Stil klassiku tip tiegħi. Però interessanti li ħadd minnkom ma semma grupp. Ġu kollha semmejtu kantanti individwali. Minn keda għedin fi grupp, indu għedna naraw tkanta. Imma għattu li naqattu għatta posta għal-konkors kanzuna ta' indipendenza. Għandkom xie pjanijiet għal-futur, ek xieħol? Ibdenti, Bradley, għanduk xans. Għal-darba. Le, jien bħala l-qoddim ma tantx naħseb nimxi pass pass, bat nimxi marriħ kif tiġi s-sitwazzjoni. Timxi inti. Eżatt. Jien naħseb li s-sed jena nimxie eżempju pass ġurnata b'ġurnata, skont l-opportunità li tiġi kum bat timxi, nek nemmen. Inti? L-istessu, nimxu pass pass, un bat naraw x'toffri. Ma tippjanawx wis għal-futur? Le, ma tantx nħobb nippjana. Le, mux daqsija kifem, palissa nishtiq nidħol fil-Eurovision ifem. Għax naħseb, dak uħed mill-unika festival li ma tħallx fieħ eżin kont flani tal-Poblu, kont festivals differenti, u dak l-unika uħed li s-istadni ma tħallx. U platform naħseb. Eżatt, allura bħalissa jisa l-priorità wara dal-festival u għaw dal-festival so kikolli nippjana ġal futur bħalissa nippjana fuq Eurovision. Ovvjament nimmaġa li bħal konkors tal-kanzunetta indipendenza tisabmitjaw l-diska ta'kom, il-kanzunetta ta'kom un bat taraw. Eżatt, ma dik xi ħaġa li nixtieqa jekk jista' jkun malajr ħaġa l-vera looking for dali. Looking for li tixtieq tipperformi hemmhekk. Min bdilkom il-karriera tagħkom ta' kant? Ġi mill-familja tagħkom, ħbieb, bdejtu waħedkom, ibda. Le, jina untu kon zaħira kien joġobni l-kant. Fil-fat l-unika ħagġa li kienet iżomni kwita huwa l-kant. Il-mami kienet eżin xejn tara li ma nistax jisib kaptu tijaj, titfali diska forsi noqgħod. U inżot kanta? Le, ma kienx ismaħu, si ġost noqgħod kwita nisma. Ma tu pjaċi tisma' l-mużika. Imbagħad ma' żmien kienet daħletni fil-korta Dorin Gallia, kelli naħseb xi 5 snin. Imbagħad meta kelli 10 snin mort għand Kaja. U llum għadni hemmhekk u mhix baħsib din iċċaqla. U standek il-bib tijak, ġifiri. Eżatt. Inti, fil-qosor xanna? Jena bdejt bisfin fil-bidu, għallura mbat isek mbat bdejt il-piano, bla matit isek mbat ħad fil-xena tal-mużika mbat. L-ewwel li ma bdejt misfin, inti Eżatt, bdejt xi ħaġa differenti. Mbat bdejt il-kant, mbat bdejt il-piano, allura isni bqajt fil-xena tal-mużika. Tal-mużika. Inti? Jiena kien hemm ħuti kbar minni, nsermilhom minnaw, kienu jislu jkantaw, jisom dejjem mxejt ma' fissi daħkom kienu joġobna ħafna sfin, allura l-mami batet nisfin, beda joġobni ħafna l-kant u bat l-mami kella tibatni l-kant ukoll. Ġibdejt mill-familja. Eżatt. U inti, Bradley? Kont l-iskola kien hemm il-kwajer u ġost kont inħobb inkanta mbagħad issa. Mill-iskola mela bdejt inti. Tibqa' ġo fik u tibqa' miex il-qudiem. So jiena nawguralkom, il-kulħadd ngħidlu isma' importanti li tuħdu pjaċir intom, għaliex la darba tuħu pjaċirin dejjem nafajek ħanajdek, la nuħu pjaċirin fuq il-park, in-nies li qed jarawna jaħdu pjaċir.
Intom għandek dubju li għadħadu pjaċir. Ovvjament, in-nis li ħajjarawkom ħajkunu għadin jħodu pjaċir, narawkom fit-19 ta' Settembru, sadattant good luck u jalla jivvutawkom kemm jista' jkun nies. Għana wasalna fit-tmiem ta' program, l-ewwel programm għal din il-ġimgħa. Ovvjament qabel ma nagħlaq dejjem kun ringrazzja l-sponsor sana li jkunu magħna kuljum miegħi ibda biex jieħdu li ħsieb id-dera tiegħi. Kull ġurnata nibda b'Jeff Francalanze Josipja mill-Lixari. Rachel Guilford għal-makeup, Milu għal-ħwejjeġ, Alternative Technologies u Lord Opticians, grazzi l-dawk l-sponsors illi kull-jum jistapportjawna għal-programm mal-Frisk. Qabel ma nalaq nixtieq nagħlaq b'din il-kwotazzjoni li tajtek ta' Jack Dixon.